Sajf jew xitwa, il-ħidma ma tlaqafx. L-ħarjim ġew konfiskati 17 il-kelb u kelba minn sit li ma kienx qed iżommhom fi stat tajjeb. Ħidma sfiqa mill-ħaddiema tal-MSPCA u minn membri mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Dawn il-klieb ittieħdu u tqasmu f'santwarji tal-annimali kif ukoll fid-djar ta' riabilitazzjoni tal-annimali. Dawn il-klieb li kienu miżmuma fid-dlam ċappa, f'gaġeġġ tal-ħadid u jorqdu fuq iċ-ċana, spiċċaw b'vista imtabna kawżata nuqqas ta' dawtul ħajjithom. Wan jiskellem Altea Galja l-manager ta' drittijiet tal-annimali fl-MSPCA li spjegat il-kundizzjoni li nstabu fiha l-klieb. Il-klieb instabu fi stat maqdin fi ħmieġ, ġifieri kellna nidħlu f'mola hekk ħmieġ fil-kennel tagħhom kienu dejjem fid-dlam, ħafna klieb ġo xulxin, qegħdin fuq il-bedding tagħhom kollu mikul mex il-klieb huma bord qatt ma kienu joħorġu minn hemmhekk. Allura ovvjament jinfexxu fl-affarijiet li jkollhom fil-madwar l-ilma kien aħdar u maħmuġ ħafna. Spjegat kif kawża ta' nuqqas ta' dawl il-klieb spiċċaw biċ-ċpar f'għajnejhom. Letteralment dawn kienu mitfuwejn hemmhekk fid-dlam dejjem fid-dlam jekk tistgħu taraw naqra għajnejhom kollha għandhom isu cloud quddiem għajnejhom li l-kelb irabbi meta jagħmel ħafna ħin ġo dlam għaliex mhux qed jaraw ix-xemx ta' barra u wkoll kienu joqogħdu fuq iċ-ċana li ċ-ċana tikkawża li tagħmilhom reaction f'għajnejhom u beda jaqalhom is-suf ta' hawnhekk. Ħafna mill-klieb kellhom ħafna ġrieħi għaliex kienu iduru għal xulxin u bil-bord għax kienu jkunu bord kienu iqattaw lil xulxin ukoll. Intant Altea Galja spjegat kif wieħed għandu jevalwa kollox qabel jażel li adotta annimal. Min irid annimal, speċjalment kelb, il-kelb huwa kumpanija għal bniedem, għal kelb għandu bżonn l-attenzjoni, għandu bżonn ikel tajjeb, dieta tajba, jekk ikunu klieb li għandhom suf twil u pil twil, għandhom bżonn grooming regolari. Tridu taraw li tlaħqu ma' dawn l-ispejjeż u taraw li ħajjitkom hija adattata għal dan il-kelb. Jekk intom m'intomx lesti finanzjarjament jew inkella kolkom ir-responsabilità għalihom ma ġibu xejn hux biex naħalluhom maqfulin fuq f'kamra jew f'gaġġa jew nkella ġo kennel jew nkella fuq bejt. L-aħjar li ma ġibu xejn.